Inselmilkom. Illum l-erba' 14 ta' Lulju il-Knisja tiċċelebra l-ħajja tas-saċerdot San Camillo dell'Ellis. Nilqakom għal Quddiesa u Rużarju immexxija minn Dun Kit Xikluna li ġie ordnat saċerdot 12 sena ilu. Ġesu illum ifaħħar lill-missier li wera l-erf u d-den li ċkejknin. Iżda min huma ċkejknin? Dawk li huma umli u miftuħa biex iħallu lil Alla jaħdem fil-ħajja tagħhom. Dawk li mhumiex ambizzjużi jew supervi. Dawn huma n-nies favoriti ta' Ġesu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Illum il-Knisja tiċċelebra l-festa ta' San Camillo dell'Ellis li twieled fl-1550 ġewwa Chieti fl-Abruzzo. Dan kien soldat jew aħjar kien merċenarju fejn kien jinkera biex jiġġieled u pratikament anka kien ukoll la kien jiġilet kien joqtol. Imma kellu wkoll vizzju ieħor, il-vizzju tal-lob. U meta spiċċa ma kellu xejn aktar, meta lab kollox u tilef il-ġid kollu li kellu, spiċċa jrid jibda jaħdem ġewwa sptar fejn kien hemm il-mart li jittieħed, kif pratikament kieku kien fi żmienna kien hemm ukoll il-mart tal-pandemija tal-COVID-19. U hemmhekk dan il-bniedem San Camillo iltaqa' wkoll mal-ideal ta' San Filippu Neri, fejn San Filippu Neri influwenzaħ ukoll biex jikkonverti u jażel ukoll li jsir saċerdot. Fil-fatt sar saċerdot San Camillo dell'Ellis u waqqaf ukoll il-kongregazzjoni tal-Kamiljani, dawk li huma magħrufin għat-twaqqif tal-isptarijiet u anki li jieħdu ħsieb ħafna il-morda. San Camillo dell'Ellis miet fl-1614. Ejjew nitolbu maħfra lil Alla tan-nuqqasijiet tagħna b'mod speċjali ta' kemm il-darba aħna ma ħarisniex lejn il-fqir u l-batut, lejn il-marit u ma ħabbejniehx. Imma bżajna u tbedna minnhom u għażilna li ngħixu fil-kumdità tagħna u ninsew id-tbatija u l-uġigħ ta' ħaddieħor. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emil u bil-ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex itolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Sejrin niċċelebraw il-Quddiesa għas-saċerdoti. Nitolbu. U Alla, inti għamilt lil-ibnek il-waħdin il-qassis il-kbiru ta' dejjem. Għati l-għajnuna lil dawk li huwa għażel bħala ministri u amministraturi tal-misteri tiegħek biex jaqdu bil-fedeltà kollha l-uffiċċju li huma aċċettaw. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix wi saltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. Mose kien jira l-merħla ta' ħatnu Ġetru, qassis ta' Midjan, u ħal merħla lem fid-deżert u wasal saħdejn Horeb, il-muntanja ta' Alla. Hawn derlu l-anġlu tal-mulej f'ħuġġiġa nar għall-plolliq. Mose ħares u ra l-olliq jaqbad bin-nar bla ma jintemm. Mose qal, ħanersa u nara din id-dera tal-għaġeb, għala mhux jinħaraq l-olliq. Il-mulej raħrisa biex jara u Alla sejjaħlu minn qalb l-olliq u qallu, Mose,
Mose. U Mose wieġeb, hawn jien. U l-mulej qallu, la tersaqx l-hawn, neħħi l-qorq minn riġlejk, għax il-post li inti fuqu huwa art Quddiesa. U s-sokta jgħidlu, jien hu Alla ta' missirietek, Alla ta' Abram, Alla ta' Iżak u Alla ta' Ġakob. Mose għatta wiċċu għax beża jħares lejn Alla. U l-mulej qallu, issa ara, il-karba ta' wlied Iżrael waslet sa għandi u rajt ukoll it-takkis li bih qegħdin jaksuhom l-Eġizzjani. Ejja mela ħanibatek għand il-Farawn biex toħroġ lil wlied Iżrael, il-poplu tiegħi mill-Eġittu. Mose wieġeb lil Alla, min jien biex immur quddiem il-Farawn u noħroġ lil wlied Iżrael mill-Eġittu? U Alla wieġbu, jien inkun miegħek u dan ikun is-sinjal li jinbattek. Meta tkun ħriġt il-poplu mill-Eġittu, intom tqimu lil Alla fuq din il-muntanja. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Sam responsorjali ngħidu flimkien ħanin u twajjeb il-mulej. Ħanin u twajjeb il-mulej. Birek ruħ tiegħi il-mulej, b'qalbi kollha imbirek l-isem Quddies tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-mulej u la tinsiex il-ġid kollu li jagħmel miegħek. Flimkien ħanin u twajjeb il-mulej. U li jaħfer nubitek kollha, ifejja il-mart tiegħek kollu, jifdil il-ħajtek mill-qabar, iħadnek bit-tjieba u l-ħniena. Flimkien ħanin u twajjeb il-mulej. Il-mulej jagħmel is-sewwa u l-ħaqq mal-maħqurin kollha. U jarraf lill-mulej u għarraf lil Mose il-ħsieb tiegħu, l-emejjel tiegħu lil wlied Iżrael. Flimkien ħanin u twajjeb il-mulej. Infaħrek missier sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom li ċkejknin. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qabad u qal, infaħrek missier sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ ħbejthom lil min għandu l-erf u d-den u rejthom li ċkejknin. Iva missier, għax lilek hekk għoġbok, kollox kien mogħti lili minn missieri u ħadd ma jaraf lill-liben jekk mhux il-missier, kif ħadd ma jaraf lill-missier jekk mhux liben u dak li lilu liben irid jarafulu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Alla jkellem lill-bniedem umli. Alla jkellem lill-bniedem ta' qalb sempliċi. Anka naraw fl-istorja tas-salvazzjoni u fl-istorja ta' 2000 sena ta' Knisja nindunaw li Alla ikellem lil dak il-bniedem li għandu l-qalb tiegħu sempliċi u miftuħa għal Alla. Hekk għamel anke ma' San Camillu dell'Ellis, dan il-bniedem illi għall-ewwel kellu qalbu jibsa. Meta fil-żożija tiegħu kien jgħix bħala soldat, qalbu kienet jibsa u kien jgħix ukoll fil-vizzijiet. Imma meta miss il-qiegħ, meta Alla permetta li jispiċċa b'xejn u spiċċa jaqdi lill-marit ġewwa sptar, hemmhekk San Camillu dell'Ellis il-qalb tiegħu bdiet tirtab u bdiet issir art fertili biex il-grazzja u l-kelma ta' Alla tibda tieħu l-ħajja. U għax qalbu bdiet issir art fertili, San Camillu dell'Ellis beda jinbidel u beda jiftaħ qalbu beraħ għal grazzja ta' Alla. Sakemm kellu qalbu jibsa, San Camillu dell'Ellis ma setax jagħmel irida ta' Alla, imma x'ħin fetaħ qalbu għal grazzja ta' Alla, San Camillu dell'Ellis beda jinbidelu u anke jbiddel il dawk ta' madwaru.
San Camillo dell'Ellis li beda mbagħad jinduna b'din is-sejħa li Alla qiegħed jagħmillu. Meta l-qalb tagħna tkun jibsa ma nkunux nistgħu nifhmu u nisimgħu il-vuċi ta' Alla, nisimgħu il-vuċijiet tagħna jew dawk ta' madwarna. Imma meta il-qalb tagħna tibda tirtab u tibda ssir art fertili fejn Alla jista' jiżra l-kelma tiegħu, hemmhekk il-kelma ta' Alla tibda tieħu l-ħajja u tibda tibdilna. U hekk ġralu San Camillo dell'Ellis. U għalhekk l-aktar eżis ejjew illum f'din il-festa tifkira ta' dan il-qaddis li skopra u iltaqa' ma' Ġesu fil-marit. Ejjew nitolbu anki aħna biex il-qalb tagħna tkun art fertili li tkun tista' fiha tieħu l-ħajja l-kelma ta' Alla. Mhux biss li nisimgħuha u widnejna, mhux biss li forsi naqrawha, imma l-kelma ta' Alla li ssir parti mill-ħajja tagħna, tieħu l-ħajja f'qalbna biex imbagħad dik il-ħajja li tieħu fil-qalb tagħna tkun tista' tasal ukoll fil-qalb tal-oħrajn. Hekk għamel San Camillo dell'Ellis, mhux biss ħalla l-kelma ta' Alla tibdlu, imma sar saċerdot u beda iwassal il-kelma ta' Alla lill-oħrajn. San Camillo dell'Ellis sab lil Ġesu fil-fqiri. Ejjew anki aħna wkoll insibu lil Ġesu f'dawk il-persuni li hemm fid-dar tagħna jew viċin tagħna li forsi huma dejjem minn mumenti ta' dbatija. Dak il-persuni li forsi ma jemnux falla għaddejjem minn kriżi. Ejjew f'dawn il-persuni il-batut, il-fqir, infittxu lil Alla u hemmhekk se nsibuh biex Ġesu jibdilna u jibdel il-ħajja tagħna u tal-oħrajn. Il-mulej Ġesu huwa rivelazzjoni ta' Alla il-Missier. Għalhekk induru lejh bil-fiduċja ta' tfal żgħar u nresqulu t-talbiet u x-xewqat tagħna. Nitolbu sabiex il-ministri tal-Knisja jarfu jiċċekknu quddiem Alla u quddiem il-bnedmin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Sabiex il-politiċi jimpenjaw ruhom dejjem iżjed favur il-foqra u l-emarġinati tas-soċjetà. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Sabiex il-ħabsin iħossu fil-qrib lill-mulej li jeħles lil min jittama fih. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Sabiex aħna l-kol inkunu dejjem attenti għall-leħen ta' Alla, lesti biex ngħidulu iva fil-ħajja ta' kuljum. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fiskit ta' qalbna nagħmlu t-talba personali tagħna. Wejjew nafdaw it-talb u x-xewqat tagħna f'idejn Omna Marija, billi minn qalbna nsellmula flimkien. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Dan kollu nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk dan is-sagrifiċċju għat tifħir u glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla ntirid li s-saċerdoti tiegħek jaqdu l-artali mqaddes u lill-poplu tiegħek. Għamel li bis-saħħa tas-sagrifiċċju li sejrin nofrulek, is-servizz tagħhom ikun dejjem jogħġbok u fil-Knisja tiegħek jagħmel frott li jibqa' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfaw lubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddies, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kull imkien irradulek ħajr b'ibnek Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li biħamilt kollox. Li inti battunna bħala Salvaturu feddej, mamul bniedem mill-Ispirtu Santu, u mwieled minn Marija Verġni. U għatem irrida tiegħek u kiseb għalik poplu Qaddies, u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmina l-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġlu u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewitu l-art imlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għola tas-smewiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għola tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien ser jingħata biex mirraj ħibati ħal-ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, tali dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ukoll wara l-ikla ħaj il-kalċi, reġa' raddi l-ħajr tali dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dunubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nradulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed l-inna li neħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda ma' dinja kollha, u taqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qiegħed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għatililna l-kol il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi mqazza l-Om ta' Alla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, l-Martri u mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk Ġesu Kristu, ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu,
jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu t-talba li Ġesu nnifsu oġbu jgħallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jkun li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la daħanniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-ewwel glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek, inħallilkom islim, natikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fiha, int li inti Alla u tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, ikun is-swalili, Allahu li se jintrabu bihom, għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Ħaruf talla. Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħennarina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħennarina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu dak li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħin dawk li huma mistiedna l din l-ikla tal-ħaruf. Ma jisħoq li jisru tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżejt kelma waħda u ruħi tkun infejja. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
nitolbu. Għamil mulej li din il-vittma qaddisa li aħna offrejnilek u li bijat qarbilna, tqaddes is-saċerdoti u l-qaddejja tiegħek kollha biex ikunu dejjem maquda miegħek fl-imħabba u jisħoq ilhom jaqduk kif jixraqlek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lill-mulej. Inroddu ħar lill-Alla. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Alla tagħna sma' talb tagħna, eħlesejna u jqaf magħna. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma' talb tagħna, Ġesu li twilet għalina jrid tkun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dak l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misterju, meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina ddaħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen.
Marija Santissima, orina li inti jomna, għalik isma t-talb tagħna, Ġesu tweled għalina jrid tkun li benti hekk bħalna. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misterju meta sitna Ġesu Kristu tela s-sema. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum offrina d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja l-Missier, l-Ben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, orina li inti jomna, għalik isma t-talb tagħna, Ġesu li tweled għalina jrid tkun li ben tiegħek bħalna. Ikkonsidraw fit-tielet misterju meta sitna Ġesu Kristu bagħat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum offrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina bdaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen.
Gloria l-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, rina li inti jomna li kisma tal-btana, Ġesu li twilet għalina jrid tkun liben tiegħek bħalna. Konsidraw nikkontemplaw fir-raba misterju meta sitna Marija ġiet imtella fis-sema bir-ruħu bil-ġisem. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum offrinna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina b'daħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-deni amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, rina li inti jomna għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina irrid tkun liben tiegħek bħalna. Konsidraw fil-ħames misterju meta sitna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Quddiesa. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum offrinna dnubietna bħalma nafru l-minnu ħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa
Mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slim għalik li l-knajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu, aħna li nibku nolfqu l-dana l-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u warina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott l-imbirek tal-ġuftijek. O ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa. Missirna li inti fis-smewiet tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum ħafrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erbieħ tal-Purgatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jisruhuma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal b'tana. Kristu il-qattal b'tana. Missier eterna Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Umm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull fuħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjieba. Itlob għalina. Gwarda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-mitimbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana ta' Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li jingawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-tajja tas-sema
Itfa bil-qawwa taħallaq fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. San Carlo de Lellis. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, inti li inti Alla u tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għall-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-demm ażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek għall-kbirhom tal-Alla Marija Santissima, imbierek għall-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbierek jitluħ glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbierek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.
Il-barka sagramentali twassalna fit-tmiem il-Quddiesa tal-lum immexxija minn Dun Kit Xikluna. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Il-Knisja tkompli tappella biex nosservaw b'attenzjoni il-miżuri għal ħarsien tas-saħħa. Grazzi u nsellmilkom.